L-industrija marittima f'Malta hija importanti mhux biss bħala mezz ewlieni ta' impjiegi, iżda wkoll bħala sors ta' ekonomija. Sal-aħħar ta' wissu li għadda ġew irreġistrati ma' 8,000 bastiment li ammont għal tunnellaġġ gross ta' madwar 74 miljun, bżieda ta' 63% ma' ċifri ta' 5 snin ilu u żieda ta' 6% fuq it-tunnellaġġ is-sena li għaddiet. Il-Ministru għat-Trasport Ijiem Borġ qal dan is-suċċess ma seħħx b'kombinazzjoni imma permezz ta' ħidma sewja li saret mill-Gvern u l-awtoritajiet konċernati kif ukoll il-kooperazzjoni sħiħa li dejjem urid l-industrija privata f'Malta. Ovvjament huwa importanti għaliex dan jaqadna mal-kumplament tal-kontinent, mal-kumplament tad-dinja u allura huwa importanti li nkomplu nżommu r-rilevanza tagħna u dan tista' tagħmlu anke permezz ta' politika serja, politika li tintegra diversi players fis-settur u fuq kollox rida politika li nżommu l-kwalità mhux biss il-kwantità tal-reġistru tagħna mingħajr ma nikkompromettu l-ambjent ta' madwarna. Iżda Malta qed tagħmel suċċess ukoll fil-qasam tas-super yachts. Min Jannar ta' din is-sena kien hemm żieda ta' iktar minn 15% fir-reġistrazzjonijiet ta' dawn il-bastimenti li jbaħħru taħt il-bandiera Maltija. F'Lulju li għadda d-Direttorat tal-Bastimenti Merkantili ġie ċertifikat li jopera b'sistema li hija konformi mal-aqwa standards ta' kwalità. Is-suċċess ta' pajjiżna f'dan is-settur huwa dovut ukoll għar-reputazzjoni li Malta tgawdi f'fora internazzjonali kif ukoll sforzi x-xogħol li tagħmel fih dan l-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali.